L-avvenimenti ta' nhar il-ħamis li għadda konfermaw li Lawrence Gonzi falla test demokratiku darbtejn għal Joseph Muscat. L-ewwel falliment kien meta maċċettax ir-riżultat tar-referendum dwar id-divorzju u t-tieni falliment kien meta maċċettax li tilef il-maġġoranza parlamentari. Il-mexxej Laburista qal li kull Prim Ministru meta jiffaċċja akkużi serji imur quddiem il-Parlament u jara jekk igawdix il-fiduċja tal-maġġoranza. Iżda Lawrence Gonzi għażel li ma jagħmilx dan. Il-Prim Ministru abdika minn dan id-dmir. Abdika minn din ir-responsabilità. Aġixxa ta' politiku tal-passat li ħsiebu biss li jibqa' iggranfat mas-siġġu tal-poter. L-an kruċjali tal-Partit Laburista jibqa' li pajjiżna ikollu l-istabbiltà. Mingħajr stabbiltà ma jkunx hawn investiment għal Joseph Muscat u mingħajr investiment ma jkunx hawn xogħol. Biex iġġib l-istabbiltà trid tmexxi b'konvinzjoni u twemmin assolut fil-prinċipji li tħaddan. Il-kriżijiet ma ssolvihomx biċ-ċabċib u blajat. U dalgħodu l-Prim Ministru l-unika ħaġa li jidher li ħajmur għalija huma iċ-ċabċib u l-ajat. Il-kriżijiet issolvihom billi tkun konvint minn dak li qed tagħmel u żomm mal-prinċipji tiegħek. Waqt l-attività politika f'Marsaxlok, il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li issa l-klikka ta' Gonzi PN mhux biss qed iżomm ostaġġ lill-Prim Ministru Lawrence Gonzi, imma qed iżomm ostaġġ ukoll lill-poplu Malti u Awċi. Il-pajjiż ma jistax jinżamm ostaġġ ta' din il-klikka. Il-pajjiż ma jistax jitħalla jistenna. Prova ċara ta' kemm l-affarijiet inbidlu minn nhar il-ħamis li għadda għal il-mexxej Laburista hija li l-Parlament mhux se jkun qed jiltaqa' meta Lawrence Gonzi se jkun imsiefer. Tul Jannar il-Parlament ħajkun iltaqa' 4 darbiet biss. Immaġinaw, irid jibni Parlament ġdid dan ta' mbagħad f'xahar wieħed niltaqgħu biss 4 darbiet għal 3 sigħat kull darba. Irrefera għall-lob bid-demokrazija min-naħa tal-Partit Nazzjonalista u kif l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali il-Partit Laburista se jkun żvantaġġat bid-deċiżjoni tax-xogħliment tal-Kunsill Lokali ta' Taslima. Dan il-lob lilna mhux ħajbeżżana. Jekk il-Prim Ministru jibża jmur għall-elezzjoni ġenerali u jrid jmur għall-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali ngħidlu bring them on. Dan il-moviment huwa lest għal Joseph Muscat u lest għal kull possibilità li tista' sseħħ għaliex huwa tim maqud b'vuċi waħda. Aħna lesti għal kull eventwalità, lesti wkoll li jekk forsi bil-possibilità remota li jkollok il-kuraġġ li tiffaċċja r-realtà u titlob lil poplu għal ġudizzju, aħna lesti għal elezzjoni ġenerali meta trid int.